Għad-9 xahar konsekuttiv komplew jonqsu n-nies jirreġistraw għax-xogħol b'ċifri ppubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li sal-aħħar ta' Settembru li għadda il-persuni jirreġistraw għax-xogħol naqsu bi 8% meta mqabbel mal-istess xahar is-sena li għaddiet. Iċ-ċifri tal-NSO ipprovduti mill-Aġenzija tax-Xogħol Jobs Plus juru li matul Settembru li għadda il-persuni qiegħda naqsu b'145 ruħ biex sal-aħħar tax-xahar kien hemm 1668 persuna jirreġistraw għax-xogħol. L-istatistika tal-NSO turi wkoll li l-qatt naqas fil-kategoriji kollha bl-aktar tnaqqis kien irreġistrat fost dawk li kien ilhom jirreġistraw għax-xogħol għal aktar minn sena. Iċ-ċifri juru wkoll li matul Settembru naqas b'6 oħra l-qatt fost il-persuni f'diżabilità biex illum hemm 227 persuni b'diżabilità jirreġistraw għax-xogħol. Dan bis-saħħa ta' diversi programmi li daħħal gvern fl-aħħar snin li jgħinu bil-bosta biex anke persuni b'diżabilità jidħlu fis-suq tax-xogħol. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.